Waqt attività politika fl-Imġar, il-mexxej Laburista Joseph Muscat sellem lill-bdiewa li deskrivihom bħala ħaddiema biżlin li ta' kuljum jiġġieldu kontra l-elementi biex iwasslu l-aħjar prodotti. Iddikjara li taħt gvern ġdid il-bdiewa u r-raħħala se jkunu rappreżentati fil-Parlament minn persuna li se tkun politikament responsabbli mis-settur. Nata dawn il-bdiewa m'għandhom ħadd ma' min jitkellem magħhom u għalhekk waħda mill-miżuri li ġa ħabbarna ma nerġa' nirrepeti li ħajkun qed jiddaħħal gvern ġdid huwa li ħajkonna persuna politikament responsabbli mill-qasam tal-bidja u sajt biex il-bdiewa u s-sajjieda ikollhom min jirrappreżentahom. Joseph Muscat qal li dan huwa settur ta' ħaddiema li għal diversi snin is-sistema ta' Gonzipien ma tax kasom. Ftit snin ilu Gonzipien anka gideb lil bdiewa u lir-raħħala meta qalilhom illi nnegozja mal-Unjoni Ewropea sistema illi meta jrid il-Gvern iwaqqaf l-importazzjoni minn barra. Dakinhar il-Partit Laburista kien wissa lil bdiewa illi il-Gvern ma setax jiddeċidi hu illi waqaf l-importazzjoni. Llum il-ġurnata il-bdiewa u s-sajjieda jafu illi qegħdin f'sitwazzjoni fejn issa meta imorru għand min jieħu d-deċiżjonijiet jgħidulhom dak issa mhux aħna dik l-Ewropa. Joseph Muscat staqsa kemm pajjiżna għandu esperti f'dan il-qasam fiċ-ċivil, filwaqt li semma kif il-bdiewa għadhom mhumiex informati biżżejjed dwar id-direttiva tan-nitrati li se tidħol fis-seħħ is-sena d-dieħla u li se ġib magħha aġġustament mill-bdiewa tagħna. Il-mexxej Laburista qal li bi gvern ġdid il-bidja terġa' tingħata l-importanza għaliex huwa settur importanti għall-ekonomija ta' pajjiżna. Gvern ġdid jimpenja ruħu biex dan is-settur ikun innovattiv fl-istess waqt li titnaqqas il-burokrazija.